Fit-tmiem din is-sena, l-Aġenzija Project Green se tkun qed tibda x-xogħlijiet ta' rinnovar fil-ġnien ta' Sant'Anton. Dan ix-xogħol se jinkludi r-restawr u l-konservazzjoni tal-artifatti li hemm f'dan il-ġnien pubbliku li jagħmel parti mill-Palazz tal-President. Xogħlijiet oħrajn se jaraw it-titjib fl-istrutturi, il-ħitan u passaġġi fost l-oħrajn waqt li l-applikazzjonijiet għal dan il-proġett ambizzjuż għadhom kemm ġew approvati mill-awtoritajiet konċernati, issa infetaħ il-proċess ta' tendering. Viċin dan il-ġnien li jitgawda kemm il-Maltin u anke mit-turisti jgħixu mal-5500 persuna fid-dawra tiegħu li ġejjin mill-lokalitajiet ta' Ħattart fejn jinsab il-ġnien iżda wkoll minn Birkirkara u Ħallija. Bħala parti minn dan il-proġett hemm ippjanat ukoll li tinbidel jew tiġi restawrata il-gaġġa tal-asafar u l-konservatorju biex anke l-annimali jibqgħu parti integrali mill-ġnien kif kien intenzjonat storikament. Il-pjanti tal-proġett saru wara assessjar dettaljat dwar x'azzjonijiet u miżuri hemm bżonn jittieħdu fil-post li offri kien għal diversi persuni li jżuruh. L-Aġenzija Project Green se tkun qed twettaq dan il-proġett bil-an prinċipali li tikkonserva l-arkitettura storika li hemm fil-ġnien ta' madwar 39,000 metru kwadru. Dan fil-waqt li dan il-ġnien jinżamm fl-aħjar stat u anke ikun sigur għal kulħadd. Mill-istudju li sar ħareġ li x-xogħol għandu jinqasam f'fażijiet biex il-pubbliku xorta waħda ikollu aċċess għal bosta partijiet tal-ġnien waqt li jkunu għaddejjin ix-xogħlijiet f'partijiet oħrajn. Kelliem għall-Aġenzija Project Green qal lil One News li kull fażi li se ssir se tara li kull żona tkun lesta kompletament qabel il-pubbliku jibda jerġa' igawdi aħjar.